il-biża tiegħi hija la niġi neqsa jiena. Għax jiena nifhmu rajt jiena ommu, imma l-bagħatija oħra, hemm barra se jifhmuh. Dan huwa ħsieb li taqqal lil Nadja Ġusti ta' żewġ tfal fosthom ta' żagħżugħ Ġerom li għandu l-kundizzjoni tal-awtiżmu. Illum Nadja sabet mezz ġdid li tingħaqad ma' bena Ġerom, filmati fuq il-mezzi soċjali ma' tfal tagħha li kisbu popolarità. Nagħtu bewsa u tanniqa kbira lil daw l-anġli kollha hemm barra għax għalija daw anġli jissejħu anġli intuhom bewsa. Ma' TVM News tistqar li qatt ma basret l-effett pożittiv li ħallew dawn il-filmati, tant li llum il-paġna tagħhom għandha ma' 12,000 follower. Tajt iżda li minkejja l-effett pożittiv xorta tfadal minn li mingħajr ma jaf qiegħed jonqos b'ċertu aġir. Deċidejt li Ġerom jidħol magħna. U tant kelli rispons qawwi fuqu irċevejna ħafna messaġġi qed tagħmlilna kuraġġ mingħajr ma taf. L-unika weġa hija li meta peress li kif qed ngħidu Ġerom huwa non-verbal, pereżempju tara tfal li kienu miegħu fil-klassi li jgħaddu nieħdejh u laqas biss isemmuhu. Aħna ma nafux Ġerom kemm qed jisem u ma jistax jgħid hello, imma tista' ngħidu hello. U nemmen li jkunu jafu xorta. Li qed jaraw li l-ħbib tagħhom li għaddejjin jew kellha pereżempju tintaqa' ma' xi ħadd inkunu jiena Mattias u hello Nadja, hello Matt. Għaliex il-Ġerom ma ngħidux hello? Min barra li tiddedika ħafna mill-ħin tagħha biex tuħossib lil Ġerom, Nadja tagħti l-istess appoġġ imħabba lil Mattias li huwa omosessuali u li jqis l-ommu bħala l-akbar ħabiba. Tajt li tixtieq tagħmel appell għal kull ġenitur li għandu tfal omosessuali. Kemm hawn gays li ommhom keċċewhom, li ommhom ma jkellmuhomx, hawn nixtieq ngħidilhom wan li dawn huma wliedna nħobbuhom kif huma. Tu, dawn tfal tagħna għandhom kull dritt li jħobbu il-min jixtiequ huma bħal maħna żilna u ħabbejna il-nirridnana. Fjum l-om Nadja tajt li mħabba dejjem ser tiqpa tagħtiha lill-isbaħ rigal li qatt qalet f'ħajjitha u lieda.